Fl-ewwel jum tas-sena l-ġdida, l-poplu Malti Wawċi għandu l-opportunità li jerġa' juri x'tipu poplu ġenerus. Dan fil-maratona ġbir ta' fondi bris id-Dar tal-Providenza. Kollox jinsab lest u kull ma jonqos li l-poplu jagħti dik id-donazzjoni li tagħmel differenza, jew permezz ta' telefonata, jew saħansitra jixtri xi biċċa ta' arti jew skultura li huma għall-irkant. Arti li kif spjega d-direttur tad-dar Father Martin Mikallef huma donazzjonijiet bris id-dar. Nittamaw li għada ikonna ġurnata mimlija, mhux biss bħala spettaklu li jsir taħt it-tinda, imma anke hawnhekk fejn se jsir l-irkant, fejn għandna mal-130 biċċa tal-arti, biċċa xogħol tal-arti li ġentilment irregalawna diversi artisti Maltin u barranin. Mill-irkant tas-sena li għaddit inġabret is-somma ta' madwar 30,000 euro. L-irkant ta' din is-sena huwa varjat minn kopja ta' arloġġ antik Malti għal kollezzjoni sħiħa tal-inbit. Martin Mikallef qal li kull sena d-Dar tal-Providenza jkollha bżonn 4 miljun euro. Tul il-maratona l-pubbliku għandu ċans li jara l-investiment li sar bid-donazzjonijiet li ta' fost oħrajn il-pixxina terapeutika. Fl-istess waqt li blajnuna ta' ħafna, id-Dar tal-Providenza tista' tkompli twettaq il-proġetti tagħha. Għandha proġett ta' dar oħra fil-komunità, darba fil-Balluta, li nittamaw li tkun lesta bejn wieħed u ieħor madwar nofs is-sena li ġejja. U mbagħad għandna tibdil ta' xi lifts, għandna 3 liftijiet li rridu nbidluhom għaliex wasal żmienhom biex ngħidu hekk. Barra minn hekk konna wkoll xogħol ta' training tal-ħaddiema, nkomplu ninvestu anke fil-sigurtà u s-saħħa fuq il-post tax-xogħol u proġetti oħra li biex ngħidu hekk ifaqsu skont il-bżonn li jkun hemm. Waqt żjara fid-dar intertajna xi residenti li kienu qed jippreparaw għal maratona. Gabriella u Franki appellaw lill-pubbliku biex jgħin isostni ħidmet id-Dar tal-Providenza. La Franki, l-appell tiegħek għall-pubbliku biex għadha jagħtu donazzjoni. Għawek għaw kuħat, t-neflot u fadil-mad, kuħat. Tirringrazzjom? Ejwa, kuħat, jaħat persona għandna kollha, kuħat. U inti Gabriella, l-appell tiegħek? Jien nixtieq jiġu ħafna nisaw, ħajjiġbru l-flus għall-residenti u għall-birriti kollha biżlina u ġew. U ta' Girls Up għandhom ħafna affarijiet, flus ħafna.